Sitt ġimgħat oħra suppostina ta' bidu għal sena skolastika ġdida. Is-soltu bħal da żmien l-edukaturi, il-ġenituri u tfal ikunu diġà bdew bil-preparamenti tagħhom. Però din is-sena hija waħda partikolari hekk kif kulħadd għadu fil-għama dwar se jiġri eżatt minħabba il-pandemija. Għalkemm il-Ministru Owen Bonnici huwa determinat li jiftaħ l-iskejjel ix-xahar id-dieħel. L-impenn tal-Gvern huwa li fit-28 ta' Settembru li ġej u li jedna jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom. Dikjarazzjoni li qajmet rabja kbira fost il-ġenituri, buħut minnhom jgħidu li t-tfal tagħhom mhux se jkunu il-guinea pigs tas-sistema edukattiva u oħrajn jgħidu li ma jħossuhom siguri li jibgħatu t-tfal tagħhom l-iskola hekk kif fix-xitwa is-sitwazzjoni mistennija tigrava minħabba l-influwenza staġjonali. Permezz tal-midja soċjali, persuna partikolari qalet li l-esperjenza ta' skola sajf bi ftit tfal fil-klassi żgur li wieħed ma jistax jorbot fuqha u jipparaguna magħha. Dan il-Settembru fi klassi jkun hemm bejn wieħed u ieħor 20 student bi 3 edukaturi kull klassi. Kumment ieħor jindika li l-Gvern ma kienx kapaċi jikkontrolla s-sitwazzjoni tal-COVID aħseb u ara kemm se jafdel it-tfal tiegħu f'idejn il-Gvern. Boħran jgħidu li jippreferu jħallu l-tfal tagħhom id-dar u jkollhom sistema effiċjenti ta' tagħlim online. Ġenituri oħra saħqu li kieku pajjiżna rid jagħti priorità lis-settur edukattiv, il-Gvern ma kienx jagħti permess li jsiru l-attivitajiet tal-mazza. Bit-tħassib tal-ġenituri ikompli dwar x'jiġri jekk ikun hemm imqar student wieħed fi klassi li jkun pożittiv, fejn il-klassi kollha flimkien mal-edukaturi u qraba tagħhom ikollhom jitpoġġew fi kwarantina. Apparti dan, il-ġenituri u l-edukaturi jinsabu fil-għama dwar il-famużi l-prekawzjonijiet li l-Ministru Owen Bonnici qed jibqa' jinsisti li se jittieħdu appena terġa' tiftaħ l-iskola. Bil-ġenituri jinsistu li s-saħħa ta' wliedhom għandha tiġi l-ewwel u qabel kollox.